li l-Partit Nazzjonalista qed iħaddan strateġija aggressiva kontra l-Gvern żvelajnieh fl-aħħar ġimgħat wara li sorsi fih dan l-Oppożizzjoni għaddew tarif konfidenzjali lil One News. Iżda fl-aħħar jiem din l-istrateġija aggressiva żviluppat f'waħda bla skrupli kontra Malta bilan li tiddistabbilizza l-pajjiż. B'tattika makjaveljana għal kap nazzjonalista Simon Busuttil il-fini jiġġustifikaw il-mezzi. Dan ħareġ fiċ-ċar fil-Parlament Ewropew meta l-darb'oħra Roberta Metsola ippruvat iżżebla ħisem pajjiżna f'laqgħa msejħa mill-kompliċi tagħha bilan li tattakka l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Iż-żejt tela f'wiċċ l-ilma meta din il-laqgħa attendew biss Metsola, Mirjam Dalli u membru parlamentari Ewropew mill-Partit tal-Ħodor u minkejja l-attentati sfaċċati ta' Metsola biex tħammeġ isem Malta, il-Kummissjoni Ewropea għal darb'oħra konfermat li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa wieħed tajjeb u għandu l-approvazzjoni tagħha. Bekk il-bużdieqa tal-mibeda nfaqet f'wiċċ l-istrateġisti distruttivi tal-Partit Nazzjonalista. Intant dwar dan l-aġir malizzjuż tkellimna mal-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. Fi kliemu Simon Busuttil għandu aġenda ċara dik li jkisser dak kollu li qed jagħmel il-ġid f'pajjiżna. Simon Busuttil jaf li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa programm tajjeb, b'saħħtu u serju. Danha jafu għax l-ikbar ħbieb tiegħu qed jaħdmu f'dan il-programm. U allura meta l-bieraħ Roberta Metsola pruvat tħammeġ isem pajjiżna ma rnexxilix għaliex il-Kummissjoni Ewropea taf li pajjiżna huwa ġenwin fil-mod ta' kif qed jagħmel l-affarijiet u għandna ċertifikat mill-Kummissjoni Ewropea li dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa wieħed tajjeb. Din l-aġenda komplet toħroġ fil-beraħ meta f'kummenti mal-istazzjon Taljan Mediaset, l-istazzjon tal-eks Prim Ministru Konservattiv Silvio Berlusconi, l-MEP Nazzjonalista David Casa infex jattakka l-pajjiżna. Għal-bosta dan kollu jfisser li l-istorja qed tirrepeti ruħha, iżda jekk qatt kien hemm dubju l-avvenimenti tal-aħħar jiem huma l-aqwa xhieda li għall-Partit Nazzjonalista il-poter jiġi l-ewwel qabel kollox.